L-Unjoni Ewropea ta' għada għandha tkompli tirrappreżenta l-valuri importanti taċ-ċittadini kollha u tiffoka aktar fuq is-soċjal. Għal dan il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela waqt l-intervista fuq One Radio il-ħadd filgħodu fejn tenna l-importanza ta' ħidma ma taqta' xejn li tibda fuq livell Ewropew permezz tal-Europarlamentari Laburisti eletti. Dan filwaqt li fuq livell ta' komunità il-Prim Ministru ħeġġeġ il-Kunsillieri eletti f'isem il-Partit Laburista biex mhux biss iwettqu l-pjan imwiegħed fil-lokalitajiet imma biex jibqgħu il-vuċi tan-nies u jkomplu jwasslu l-prijoritajiet tan-nies. Jżommu dan il-kuntatt mal-poplu tagħna li jilqgħu għal ħtiġijiet lokali imma mbagħad li dak il-ħtiġijiet ukoll jitrasportawhom fuq il-livell Ewropew u nemmen bisħieħ li dan huwa l-istil ta' ħidma li rridu naħdmu bih l-istess fuq il-livell ta' kunsilli lokali. Mistoqsi dwar l-attakk partiġjan tal-kap tal-Oppożizzjoni brabta ma' nomini għal karigi fl-Unjoni Ewropea. Il-Prim Ministru spjega kif hawn toħroġ id-differenza kbira fil-politika li ħaddan il-Partit Laburista u dik li jmexxi il-Partit Nazzjonalista. Spjega kif il-Partit Laburista jappoġġja dejjem lin-nazzjon u dak li hu Malti għal kuntrarju tal-Partit Nazzjonalista li dejjem jattakka kull nomina li ssir fuq livell Ewropew minkejja l-integrità ta' min ikun nominat. Rajna f'dal aħħar snin konsistentement il-Partit Nazzjonalista illi jattakka kull nominat anka f'karigi għal barra minn xtutna, anka f'karigi importanti lokali, kull nominat illi ma kienx ħaddan it-twemmin tal-Partit Nazzjonalista li ġie mkisser mill-Partit Nazzjonalista li ġie umiljat, li ġie mkasbar. Mbagħad jibda jokkupa dik il-kariga dak l-individwu jew individwa jagħmilha b'suċċess għax ikunu persuni ta' integrità u persuni kompetenti, u mbagħad jiskot ma' żmien il-Partit Nazzjonalista. Sostna kif dak li jiddistingwixxi bejn partit u ieħor huwa kif il-Partit Laburista dejjem irrikonoxxa t-tajjeb u l-prinċipji tajbin u Malta tiġi dejjem l-ewwel. Ħadd m'għandu juża l-Parlament Ewropew u laqqas xi istituzzjoni oħra biex b'xi mod jattakka lil pajjiżna, imma s-sinjal hawnhekk qed nibagħtuh b'mod ċar, jiġifieri s-sinjal ċar illi għalina Malta verament tiġi l-ewwel. Intant il-Prim Ministru Roberta Bela spjega wkoll kif valuri oħra importanti li wieħed irid ikompli jimbotta huwa s-suq waħdini biex jaħdem b'mod ugwali għal kulħadd fosthom fl-aċċess għall-mediċini inklużi għal pajjiżi bħal Malta.